Mirjam Dalli, kandidat tal-Partit Laburista għall-Parlament Ewropew, saħqet li hija temmen f'politika fejn l-industrija tingħata l-għajnuna biex tkun iktar kompetittiva filwaqt li riċerka tingħata l-importanza meħtieġa. Qalet ukoll li rridu naraw li ma jkunx hemm regolamentazzjoni li tiżvantaġġa l-industrija f'pajjiżna u fl-Ewropa. Hija għamlet dawn l-argumenti waqt żjara fil-fabbrika Metalform fiż-żona industrijali ta' Ħalfar. Il-fabbrika Ġermaniża bdiet topera f'pajjiżna fl-1992 b'16 ħaddiem u matul iż-żmien baqgħet tkabbar l-operat tagħha biex illum timpjega 220 ruħ. Din il-kumpanija tipproduċi prodotti li jintużaw fl-isptarijiet, speċjalment fl-oqsma tal-onkoloġija u l-pedjatrija. Filwaqt li spjegat kif il-Gvern qed juri bil-fatt li jrid jgħin l-industrija f'Malta, hija referit ukoll għall-EU Medical Device Directive, direttiva li għalkemm fil-prinċipju hija waħda tajba tista' twassal biex jiżdiedu l-ispejjeż. Irridu naraw li ma tkunx l-Unjoni Ewropea stess li trendi l-industrija Ewropea ogħla u inqas kompetittiva, sostniet Dalli. Ian Restall, General Manager tal-fabbrika Metalform, filwaqt li wera sodisfazzjon għall-interess li wriet Mirjam Dalli fl-operat tal-fabbrika u tal-ħaddiema nfushom, tkellem dwar l-importanza li l-politiċi u n-nies fl-industrija iżommu kuntatt tajjeb flimkien.